Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li Neville Gafà, il-persuna li jismu kien implegat fl-iskandlu tal-viżas mediċi, irrappreżenta lill-Gvern Malti f'laqgħat li saru bejn uffiċjali tal-Gvern Malti u dawk tal-Gvern Libjan. Madankollu Muscat reġa' ħarab milli jgħid għal-liema Ministeru jaħdem l-istess Gafà li kien tkeċċem il-Ministru Chris Fearn immedjatament wara li laħaq Ministru tas-Saħħa. Neville Gafà kien parti minn tim ta' nies minn setturi differenti li mar il-Libja kont informat illi ħajku qiegħed jattendi hemm. Muscat ammetta li l-istess Gafà ħadem f'isem il-Gvern Malti. Uża l-kuntatti tiegħu mal-Gvern Libjan f'isem il-Gvern Malti huwa parti minn struttura Who's he employed by then? Which ministry? He's employed by government, issa l-kontratt tiegħu ma nafx xejn għax mhux disponibbli għalija li noqgħod narah issa. B'hekk Joseph Muscat ħarab milli jgħid ma' liema Ministeru u impjegat Neville Gafà, kif ħarab ukoll milli jwieġeb fuq is-saga ta' Matthew Page u jekk se jitneħħa minn membru tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dan wara li minħabba l-konflitt ta' interess tiegħu il-qorti rrevokat permess mogħti lill-Grupp DB għal żvilupp fis-sit fejn qabel kien hemm l-ITS Pembroke. Iżda l-Prim Ministru mill-ġdid ma ddikjarax li se jneħħih mill-bord. Senjala l-Gvern m'għandu l-ebda saħħa f'dak każ. Tittaqra l-liġi. Fl-istess waqt li Joseph Muscat kienet jindirizza l-medja, Matthew Page kien assenti mill-laqgħa tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar fejn ġie approvat il-proġett ta' Town Square f'Taslima. B'hekk ġie evitat li bħal fil-każ tal-proġett tad-DP dawk li jistgħu possibilment joġġezzjonaw imorru l-qorti u jingħataw raġun abbażi tal-konflitt ta' interess tal-istess Matthew Page li għandu kumpanija li tbieħ il-proprjetà. Sadattant il-Prim Ministru ma eskludix imma qal li mhuwiex infurmat li seta' kien hemm każi oħra ta' konflitt ta' interess li jinvolvu lill-istess Matthew Page. Eskludix seta' kien hemm każi oħra? Konflitt ta' interess? Ma narax mhuwiex infurmat li hemm l-ebda każ ieħor.